Ġwanni 14 u ħanibdew minn vers 22. Ġwanni 14 22 sal-aħħar. Ġesu qiegħed miġbur mal-apostli tiegħu fil-kamra ta' fuq fejn qegħdin jagħmlu l-aħħar għejd flimkien qabel ma' sofra. U qallu Ġuda mhux l-Iskarjota, mulej. Kif kien li sejjer turi ruħek lilna u mhux lid-dinja? U jiġeb Ġesu qallu, jekk wieħed iħobbni aħares kliemi u missieri iħobbu u aħna niġu għandu u nagħmru miegħu. Vers 27. Min ma jħobbnix ma jħares kliemi. U l-kelma li tissimgħu mhix tiegħi, iżda tal-missier li bagħtni. Dalwejja ċettilkom billi għadni magħkom. Imma l-avukat li hu l-Ispiritu Santu li l-missier jibgħat f'ismi u jgħallimkom kollox u jfakkarkom kull ma qedtilkom. Inħallilkom sliem, nagħtikom sliem tiegħi. Mhux bħalma tagħti d-dinja nagħtikom jien. La tħallux qalbkom titħawwad lanqas tħalluha titbeżza. Smajtu xettilkom sejjer u nerġa' niġi għandkom. Kieku ħabbejtuni kontu tifirħu għax qed sejjer għand missieri, għax missieri akbar minni. U għedtilkom issa qabel ma jiġri biex meta jiġri temnu. Min issa ma nitkellimx aktar magħkom għax ġej il-prinċep ta' did-dinja, ċoħe x-xitan, u fija m'għandu xejn. Iżda biex id-dinja taraf li jiena nħobb il-missier u bħal mordna lill-missier hekk nagħmel. Qumu, nitilqu minn hawn. Amen. Siedna Ġesu huwa il-prinċep tal-paċi. Hekk għal fuqu Iżajja l-profeta mijiet ta' snin qabel ġie fid-dinja. Tweldinna tifel ingħatalna iben, u s-seta tkun fuq spalleħ, u jissemma ismu Kunsulier tal-Aġeb, Alla qawwi, missier għal dejjem, il-prinċep tal-paċi. U meta ġie fid-dinja, fl-inkarnazzjoni, l-anġli nstemaw jgħidu fis-sema glorja lill-Alla fl-għola ta' smewiet. U fuq l-art slim lill-bnedmin li jogħġbu lilu. Paċi iġib Kristu fid-dinja. Il-paċi fuq dawk il-bnedmin illi fuqhom hemm il-grazzja t'Alla, il-favur t'Alla. U fil-lejta qabel bata Ġesu miġbur mal-apostli tom din il-weda. Inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, mhux kif tagħtih id-dinja nagħtih jien. U kif appena ltaqa' magħhom wara l-qawmien mill-mewt, l-ewwel kelma li qalilhom kienet islim għalikom. Ħalli kieku l-ewwel frott tal-ħidma tiegħu fuq is-salib kien li Ġesu ġabilna islim. Nħarsu madwarna fil-familji tagħna, fuq il-post tax-xogħol fis-soċjetà li ngħixu fiha, u anke madwarna wkoll fil-Mediterranu fid-dinja, u malajr nintħebbħu li islim huwa nieqes. Kulħadd jixtiequ islim. Imma ġlied fil-familji, koppji jisseparaw, ġlied bejn in-neighbors, ġlied fuq ix-xogħol bejn il-ħaddiema, pikki u rivalità fil-pajjiż. Anke jekk inħarsu madwarna fil-Mediterran x'qed jiġri fil-Libja ġlied poplu maqsum bejniethom joqtlu l-xulxin. Fis-Sirja nies jinqatlu ntortament u bl-aktar mod krudil. Iva d-dinja hija qaċċana għal paċi. Imma l-paċi hija nieqsa mid-dinja. U jsiru sforzi kbar politiċi u nies li fitxu li jġibu l-paċi u tajjeb. Imma sfortunatament dak li ġara fil-passat qiegħed jiġri u nissuspetta li jibqa' jiġri fil-futur. Għaliex id-dinja li tiċħad lill prinċep tal-paċi hija ddestinata illi tgħix mingħajr paċi. Anke fl-isfera reliġjuża jsiru sforzi ta' dialogu biex ikun hemm
xi forma ta' ftehim bejn nies ta' reliġjonijiet differenti. Fl-Epifanija fl-ewwel ġimgħa ta' din is-sena, il-Papa Franġisku għamel messaġġ qasir u qiegħed fuq YouTube raw eluf kbar ta' nies. U li fih esprima x-xewqa. U qal, nitraduċi għal Malti, nittama li inti xerret il-prayer request tiegħi dan ix-xahar li d-dialogu sinċir bejn il-bnedmin ta' twemmin differenti jipproduċi frott ta' paċi u ġustizzja. Għandi konfidenza fit-talb tagħkom. L-iskopu tajjeb li jkun hemm paċi, li jkun hemm ġustizzja anke bejn nies ta' twemmin differenti. Fil-messaġġ tiegħu Papa Franġisku qal hekk. Ħafna jaħsbuha differenti, iħossu differenti, ifittxu l-Alla jew jiltaqgħu mal-Alla b'manjieri differenti. F'din il-folla, f'din il-firxa ta' reliġjonijiet, ħaġa waħda biss hi ċerta għal kulħadd. Aħna il-koll uliet Alla. Ngħid il-verità kliem bħal dan inikkitni. Rrid nistaqsi huwa minnu illi il-bnedmin jiltaqgħu malla b'manjieri differenti. Ma qalx Ġesu li hu t-triq. Ġesu ma semmix ħafna triqat bħalli kieku huma numerużi il-manjieri li nistgħu nilħu lill-Alla. Imma qal jien it-triq waħda fis-singular. Jien it-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-Missier ħlief bija. Nistgħu aħna lill-bnedmin ngħidulhom isma' intom m'intomx tiġu għand Alla permezz ta' Kristu, imma xorta waħda se taslu. Nistgħu ngħidulhom hekk u lil Kristu ngħidulu aħna nemmnu l-kelma tiegħek. Nemmnu jew ma nemmnux qal Ġesu fuq innifsu. U x'qal l-Apostlu Pietru? Qal li hemm ħafna ismijiet li bihom nistgħu nkunu salvati. Lanqas f'ħadd ieħor m'hemm salvazzjoni. Għax m'hemm ebda isom ieħor mogħti taħt is-sema fost il-bnedmin li bih nistgħu nkunu salvati. U Pietru għatta ħajtu jgħallem lin-nies ta' reliġjonijiet differenti l-isem ta' Kristu għax kien konvint li bih setgħu jsalvaw u bir-reliġjon li kienu fiha kienu il-bogħod minn Alla. U l-Apostlu Pawlu jgħid l-istess ħaġa, x'hemm Alla wieħed u medjatur wieħed bejn Alla u l-bniedem, il-bniedem Ġesu Kristu. M'hemmx pont ieħor li jlaħħaq bejn din l-art u s-sema. Huwa Kristu għax hu tali lilu nnifsu b'fidwa kulħadd. U xerred demmu biex jixtrina mill-iskjavità ta' dnub u jħabbibna ma' Alla. Huwa minnu għajdu li jintom li l-bnedmin kollha huma uliet Alla. Huwa veru dan li bnedmin ta' reliġjonijiet differenti huma min huma, Kristjani jew mhumiex, huma l-koll uliet Alla. Jew kif tajt l-Iskrittura li id-dinja berfa lill-Alla ma rfitux, lil min se nemmnu? Darba Ġesu kellu din id-dibattitu mal-Lut li m'hemmnux fih, ma ħabbewx. U huma qalulu lil Ġesu, aħna missier wieħed għandna, Alla. X'qalilhom Ġesu? Qalilhom għandkom raġun, aħna l-koll għandna missier wieħed. Ġesu qalilhom intom uliet missierkom ix-xitan. Intom dilużi, għandkom twemmin fals, minn għalikom tafu lill-Alla, ma lill-Alla ma tafuħx. Bibja tajdinna li Ġesu ġi fi ħwejġu nisu ma laqawx. Imma lil dawk kollha li laqgħu tom is-seta li jsiru li Alla, lil dawk li jemmnu f'ismu. Tom is-seta li jsiru li Alla. Palli kieku immur ngħix l-Awstralja u jagħtuni xi ħaġa li m'għandix, iċ-ċittadinanza Awstraljana. Hekk ukoll Ġesu
lil dawk li jemnu f'ismu tom xi ħaġa li ma kellhomx qabel. Is-seta li isiru uliet Alla. Mhux li kienu uliet Alla, imma ma twemmin fih dawn imbagħad jibdew isiru uliet Alla f'dak il-mument u mhux qabel. Jiena naħseb illi meta nitkellmu hekk, meta ngħidu lil bnedmin isma' kollha isibu lil Alla bil-manjera tagħhom u l-koll kemm aħna uliet Alla, inkunu qegħdin nagħtuhom frankament tama falsa. Inkunu qegħdin nidħu bihom. Inkunu qegħdin inħalluhom fl-iżbal tagħhom. Jagħmel tajjeb dak it-tabib illi għandu l-pazjent tiegħu, eżaminah, għamillu t-testijiet u jsib li huwa marid, u marid serjament, u marid marda li se toqtlu. X'inhu dmir ta' dak it-tabib lejn il-pazjent tiegħu li jgħidlu sieħbi kollox sew ta' kollox sew. Ikun qed jagħmillu xi pjaċir jekk jagħmel hekk. Jew għandu jkun raġel biżżejjed u jgħidlu isma' sieħbi, dispjaċini, għandek marda serja. Marda li tista' twaslek biex tmut. Imma għandi aħbar tajba wkoll. Għax illum għandna l-mezz kif infejquha din il-marda. U dan huma żewġ veritajiet li rridu inxandru. Iva, inti minħabba dnub tiegħek mifrut minn Alla, l-bogħod minnu. Għadu ta' Alla. Imma permezz ta' Kristu inti tista' titħabbeb mal-Alla u ssir tassew iben jew bint Alla. Inut li nippruvaw infittxu illi ikonna l-paċi ma' xulxin il-bnedmin. Jekk qabel ma jkonniex il-paċi ma' Alla l-ħalliq tagħna. Minn hemmhekk iridu nibnu. Altrimenti nkunu qegħdin irraqqu l-pannu bil-qara aħmar. Il-paċi fost il-bnedmin tiġi jekk aħna bħala bnedmin rikonċiljati ma' Alla. L-Apostlu Pawlu ifakkarhom lill-insara f'Efesu, jgħidilhom f'dak iż-żmien, ġifieri qabel ikkonvertejtu, intom kontu mingħajr Kristu, billi kontu barranin mill-poplu ta' Iżrael u barranin mir-rabtiet tal-weda, mingħajr tama u mingħajr Alla fid-dinja. Innota l-istat tagħhom qabel ikkonvertew. Ma kinux uliet Alla, ma kinux sabuh lil Alla, ma kinux jafuh, kienu barranin, kienu mingħajr tama, kienu mingħajr Alla. Ma mbagħad l-Apostlu Pawlu jkompli jgħid immissa fi Kristu Ġesu intom li darba kontu bogħod ħafna sirtu qrib bid-demm ta' Kristu. Dik hija s-soluzzjoni għall problema ewlenija li l-bnedmin għandhom. Il-problema ewlenija tagħna mhix kwistjoni ta' finanzi, mhix kwistjoni ta' saħħa fiżika, mhix kwistjoni ta' relazzjonijiet. Dawk ukoll, imma qabel kollox il-problema ewlenija tagħna illi aħna aljenati minn Alla, mifrudin minn Alla minħabba dnub u fi Kristu insibu ir-rikonċiljazzjoni. Ġesu ġab islim, tgħidilna l-Iskrittura, permezz tad-demm tas-salib tiegħu. Ġesu ġab islim permezz tad-demm tas-salib tiegħu. Kolossin kapitlu 1 vers 20. Intom jgħidilhom li darba kontu imbedin u wedewwa fi ħsibijietkom bl-opri ħżiena, issa ħabbibkom fil-ġisem tal-aħmu permezz tal-mewt biex jippreżentakom qudiemu qaddisin u bla teba u bla qajb quddiem Alla. Dak huwa x-xogħol ta' Kristu li jaqbad nies li huma midinbin li huma edewwa ta' Alla u ġibilhom rikonċiljazzjoni, iġibilhom islim, iqaddishom, jippreparhom biex jersqu fil-preżenza ta' Alla. Id-dnub huwa il-problema ewlenija tagħna. Għax hu li jifridna minn Alla. Imma nirringrazzjaw lil Alla li bagħat il-libnu biex ineħħi dnub. U allura nistgħu nitħabbu mal-Alla. U kien miġruħ ħabbar il-profeta Eżija mijiet ta' snin qabel, u kien miġruħ minħabba ħtijietna, misfuq minħabba l-ħażen tagħna, il-kastik li biħanna slim kien fuq. Il-kastik li kien jixraq li fl-infern
Ġesu ġie u ħadu fuqu biex jiena nkun meħlus minn dak il-kastig, biex jiena nkun nista' nkun rikonċiljat ma' Alla. Għalhekk billi konna ġustifikati bil-fidi tgħidilna l-Iskrittura, għandna islim ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Għandna slim ma' Alla, aħna paċi ma' Alla. Il-paċi li għandna ma' Alla però għandha l-konsegwenzi tagħha. Tajbin u ħżiena. Ħanibda bil-ħżiena. Għax la darba aħna paċi ma' Alla, awtomatikament aħna sirna ġewwa tad-dinja. Id-disċipli ta' Kristu ma' sikwit imħabtin, persegwitati, majrin, iżolati, ridikolati, mid-dinja li tobot lill-Alla. Wara kollox Ġesu wissiena li jiena ma ġejġ biex nġib islim imma sejf. Ismaħħa sew. Il-prinċep tal-paċi qed jgħidilna jien ma ġejġ biex nġib islim. Imma sejf li jiffret. Ma ġiex biex iġib dak islim bejn il-bnedmin kollha jixin ir-reliġjon tagħhom. Ma l-ewwel ħaġa li jiġrilek meta inti tikkonverti u ddur lejn Kristu tafda fih u tagħmel lil Kristu biex ikun is-sit tiegħek u s-Salvatur tiegħek, l-ewwel li jibdew iħarsu lejk bl-ikraħ taf min? Il-familja tiegħek stess, l-aktar nies eżiż li hawn fid-dinja. U xi wħud minnhom għadhom ibatu minn naqsa l-ġurnata tal-lum. Għal snin sħaħ minn meta indort lejn Kristu batejt. Għax m'hemmx dik laqda, dik l-unità li tixtieq li hemm fil-familja tiegħek. Imma ma tistax tiċħdu lil Kristu. U huma ma jridux jaċċettawh. Allura tinħoloq dik it-tensjoni anke fil-familja tiegħek. Lej persekuzzjoni mhux bil-fors tkun xi ħadd li jiġi jaħraqlek id-dar jew li jsalbek ma' x'imkien jew jaħarqek. Persekuzzjoni taf tkun aktar fina bil-mod kuljum. Fid-dar tiegħek stess, fil-familja tiegħek stess. U Ġesu wissina minn qabel li hemm prezz x'inħallsu biex aħna nkunu dix-xibli tiegħu. Ġesu għallinna dal-kliem, jekk id-dinja tobotkom, tafu li batitni qabel badet lilkom, li kontu tad-dinja d-dinja kienet tħobb lil tagħha. Iżda billi mintomx tad-dinja, iżda għażiltkom mid-dinja, għalhekk tobotkom id-dinja. Ftakru fil-kelma li għattilkom, il-qaddej mhux akbar minn sidu, jekk jippersegwitaw lili se jippersegwitaw lilkom ukoll. Dina l-esperjenza tal-insara mill-bidu net. L-apostli, tal-issa qegħdin naqraw l-atti tal-apostli, iwettqu l-erwieħ, jagħmluhom kuraġġ ġifieri, iwettqu l-erwieħ tad-disċipli, u jħeġġuhom biex jibqgħu fil-fidi, iċċedux, taqtawx qalbkom, komplu, ipperseveraw fil-fidi. U li bħafna taħbit jeħtieġilna nidħlu fis-saltna tal-Alla. Bħafna taħbit, bħafna persekuzzjoni, bħafna nkwiet. L-apostli stess li kitbu dal-kliem huma stess kienu maqtulin martri. Il-Knisja dejjem batiet. Jekk taqra l-istorja tal-Knisja hija imċabsa mill-bidu sal-lum bid-demm tal-qaddisin. Illum stess fid-dinja għadhom jinqatlu nies insara sempliċement għax huma insara. F'pajjiżi Iżlamiċi jekk wieħed Musulman jikkonverti lejn Kristu u jitgħammed, dak ikun ifisser il-bidu ta' ħafna nkwiet jekk mhux ukoll il-qtil tiegħu. Jekk aħna nkunu fidili lejn Kristu, jekk aħna ma nilbsux bħal camouflage bħal ma jilbsu l-komandos biex ninħbew u nistaħbew mis-soċjetà tagħna. Imma jekk aħna nidru fid-der li aħna disċipli ta' Kristu, batejna ftit u se nkomplu mbagħtu, se nibqgħu imbagħtu persekuzzjoni f'din id-dinja. Jalla ninstabu denji li nkun jistħoq inna illi mbagħtu għall-isem tal-Imgħallem u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Iva slim ma' Alla iġibilna
antipatija mid-dinja. Imma mhux biss. Issa jgħaddu għal dak li huwa pożittiv u sabiħ. Fil-waqt li nitkellmu fuq il-paċi ma' Alla li hemm rikonċiljazzjoni, il-Bibja titkellem ukoll fuq il-paċi ta' Alla li jagħtina biex ingawduha f'din id-dinja bħala esperjenza tagħna f'ħajjitna u f'qalbna. Tħabbtu raskom b'xejn. Iżda f'kull ħaġa ħalli dak li jeħtieġilkom ikun imarraf lil Alla bit-talb u tħanninu bratti l-ħajr. U slim Alla li jisboq kull den iħarsilkom qalbkom u moħħkom fi Kristu Ġesu. Din issa l-esperjenza ta' slim ta' Alla li jagħti lil qaddisin tiegħu. Iva, minkejja dak kollu li nkunu għaddejjin minnu, minkejja l-inkwiet kollu ta' madwarna, minkejja l-maltempati li jkunu għaddejjin, qalbna taf tkun tranquilla fost il-maltem u fost l-inkwiet u fost il-ġlied madwarna. Il-Nisrani igawdi is-slim l-ewwel net ta' kuxjenza tajba. X'irrid ngħid biha di? Il-Nisrani jgħix fil-biża' ta' Alla, jagħmel dak li hu sew, jagħmel skont il-liġi ta' Alla. Ħajtu hija ġusta, l-għażliet tiegħu ma tajbin, ma jikdibx, ma jisraqx, ma jfottix. U allura meta mort id-dar u qed tikol biċċa ħobs, tikolha bil-kwiet. U meta tħall torqod u poġġejt rasek fuq l-imħadda, m'għandekx it-taqlib tal-kuxjenza tiegħek u l-biża' li tinqabad, il-biża' li tinkixef. Ma tista' torqod tranquill bħalma torqod tarbija. Dak huwa l-paċi ta' Alla fil-qalb, għax il-kuxjenza tan-Nisrani hija kuxjenza nadifa, għax tgħallem jimxi fuq bidjenza lejn il-mulej. Igawdu koll l-islim il-Nisrani minħabba il-fiduċja tiegħu fil-Missier. Aħna bħal bnedmin kollha għandna bżonn niklu, għandna bżonn nixorbu, għandna bżonn id-dar, il-karozza tagħna jkollha bżonn is-service, jiġri l-ħsara, eċetera, għandna bżonn dawn l-affarijiet materjali. U ħafna nies jgħaddu ħajjithom kollha jinkwetaw fuq hekk u fuq hekk u fuq hekk. Imma aħna għandna Missier fis-sema li jafna u jieħu ħsiebna. Għajdu li intom qatt rajtu li tfal tiegħi jinkwetaw li mhumiex se jieklu llum. Li mhux se jkollhom x'jilbsu. U tafal fejn ma jinkwetawx. Għax jafu hemm il-mama u l-papa jaħsbulhom huma għalihom dawn l-affarijiet. Iva jekk uliedi żgħar kapaċi jafdaw fija li jiena sempliċement bniedem, maħniex kapaċi aħna u li Alla nafdaw falla l-Missier li jipprovdi saħansitra l-safar tal-bejt xieklu, allura taħseb li l-inna ħajinsa. Jekk nitalmu, nibdlu l-ansjetajiet tagħna f'fiduċja f'Alla u f'talba lil Alla kemm ngħixu aktar tranquilli f'din id-dinja. Diġà ngawduha ta' din, imma rridu ngawduha iktar u iktar aktar mal fiduċja tagħna fil-mulej, fil-Missier tissaħħa. Iva, mbagħad hemm islim li jiġi mill-preżenza tal-Alla tal-mulej f'ħajjitna. U wedna ma nħallikom qatt u ma nitlaqkom qatt. Jien dejjem magħkom sa tmiem id-dinja. Kristu hu magħna. Alla qiegħed magħna. Fis-sabiħ u fl-ikraħ, fit-tajjeb fil-ħażin, bil-lejl u binar. Meta kollox ġej sew, meta kollox ġej ħażin. Fis-suċċessi tiegħek ukoll fil-fallimenti tiegħek, Alla qiegħed miegħek. U meta mbagħad tażel kollox, x'inhu importanti t-tajjeb u l-ħażin, is-suċċess jew il-falliment? Fl-aħħar mill-aħħar li huwa importanti illi Alla qiegħed miegħi. U anke meta jasal iż-żmien li rridu ngħaddu minn wied ta' del il-mewt, ma nibża minn ebda ħsara. Għaliex jien nagħmel kuraġġ fil-fatt li r-raj tajjeb qiegħed miegħi. Avolja madwari hemm idlam jekk hemm hu qed imexxini, mhix għandi nibża. U l-għali jista' jiġrilna fid-dinja x'inhi, mhux li mutu. Imma Kristu qaleb il-mewt l-aradu tagħna f'bib li jdaħħalna f'ħajja aħjar fil-ħajja tas-sema. Iva, dan huwa slim ta' Alla li jrid jagħtina. Slim li jiġi meta aħna nitalmu nafdawh, meta aħna nitalmu nitolbu, meta aħna nitalmu nirringrazzjah flok noqogħdu ingergru. Jalla ingawdu minn dan is-slim iktar u iktar. Però l-aħħar ħaġa li nixtieq ngħid fuq is-slim hija din. Illi aħna għandna
bħala uliet Alla għandna kompitu f'din id-dinja. Aħna bħala nsara, aħna konna mħollin f'din id-dinja biex inkunu strumenti ta' sliem ta' Alla fuq l-art. Imberkin qal Ġesu, dawk li jġibu l-paċi għaxat jissejħu uliet Alla. Għax Alla huwa Alla tal-paċi. Mela aħna bħala uliedu nikkupjaħ nagħmlu bħalu. Irridu nkunu strumenti ta' paċi fid-dinja fejn inkunu. Għalhekk l-Iskrittura tgħidilna jekk jista' jkun daqs kemm jiġi minnkom għejxu fil-paċi ma' kulħadd. Tgħidli biex ikun hemm il-paċi rridu jkun hemm ftehim fuq żewġ naħat. Iva veru. Imma fuq in-naħa tagħna, parti tagħna, minn naħa tagħna aħna ħanaħdmu ħanistinkaw biex kull fejn inkunu nġibu islim. U nitkellem mod partikolari fuq islim fil-kongregazzjoni fil-Knisja lokali. L-Apostlu Pawlu jgħidilna imxu kif jixra l-sejħa li bija kontum sejħin. B'umiltà kollha u bil-ħlewwa u bis-sabar, tissapportu l-xulxin bl-imħabba, titħabtu biex iżommu l-għaqda tal-Ispirtu fir-rabta tas-slim. Nitħabtu biex inżommu l-unità, l-unità tal-Ispirtu fir-rabta tas-slim li bejnietna bħala kongregazzjoni tirrenja il-paċi. Kif tkellimna nhar l-erba' nirringrazzjaw l-Alla għal dan id-don li aħna gawdejna għal tant snin. Li fil-Knisja tagħna kien hemm slim bejnietna. Kien hemm paċi bejnietna, kien hemm unità. Jalla nkomplu naħdmu, nitħabtu jgħidilna biex inżommu l-għaqda tal-Ispirtu bejnietna fir-rabta tas-slim. Birti għaj, ix-xhieda tagħna lid-dinja tiddependi fuq hekk. Kif nistgħu ngħidu lin-nies ta' barra Ġesu Kristu li nemmnu fih aħna iġib islim meta fostna m'hemmx slim? Tkun kontradizzjoni. Ikun ovvju dak qed ngħidu ma fih l-ebda valur. Imma Ġesu għalilna isma' ħantikom kwantament ġdid li tħobbu lil xulxin. Bħalma ħabbejtkom jien ħobbu intom ukoll lil xulxin. B'dan jaraf kulħadd li intom dix-xibli tiegħi jekk għandkom l-imħabba lejn xulxin. Ħanerġa' ngħid, ix-xhieda tagħna lid-dinja, ix-xhieda tagħna dwar Ġesu Kristu lid-dinja tintrabat fuq din li bejnietna ikun hemm għaqda imħabba u sliem. Tajli huwa possibbli li nies minn postijiet differenti, background kulturali, soċjali differenti, etajiet differenti, ngħixu fis-slim bejnietna. Risposta hija iva nistgħu. Għaliex aħna għandna li Kristu bħala l-mudell tagħna. Kristu illi ma qisiex ma qatx iqis dak li jaqbel lilu biss, imma dak li kien jaqbel lilna wkoll. U li kien f'sura tal-Alla ma qisiex bħala ħaġa misruqa li jkun daqs Alla, ma x'għamel? Xejjen lilu nnifsu. Umilja lilu nnifsu. U sar ubbidjenti sal-mewt tas-salib biex jikseb is-salvazzjoni tagħna. Hekk aħna wkoll msejħin biex mhux kull wieħed ifittex dak li jaqbel lilu biss, imma dak li jaqbel lill-oħrajn ukoll. U din titlob minna sens ta' umiltà. Umiltà jfisser li jien ma nkunx ħsibni biss fija nnifsi, nkun super sensittiv jekk xi ħadd qalli kelma noqmos u nieħu ħafna għalija. Ejja nikbru ftit. L-umiltà tfisser jiena lest li nservik. Għaliex Kristu li huwa Alla sar bniedem u servini, jien li minn xejn għandha tkun faċli għalija illi nservi lilek ukoll. U dik hija l-attitudni li aħna nuru nirringrazzjaw l-Alla bejnietna. Attitudni ta' għaddej li nservu lil xulxin b'umiltà u bil-ħeġġa. Tajli maħna ġieli nirfsu l-kallijiet ta' xulxin u mhux bnedmin aħna midinbin għadna. Iva, nisbaljaw. Imma anke hawn m'għandniex inħallu l-fatt li kultant iweġġa' lil xulxin li tkisser kollox. Il-Bibja tgħidilna biex kunu qalbkom tajba ma' xulxin, ħennu għal xulxin u aħfru l-xulxin bħalma ħafrilkom Alla għal Kristu. M'għandix insiba wisq diffiċli jiena li naħfer lilek l-oġġett żgħir li għamilt li meta Kristu ħafilli id-dnubiet, it-trakkijiet ta' dnubiet li jiena għamilt. Allura anke hemmhekk nistgħu nsibu soluzzjoni. Ejja nagħmluha bħala tir li bħala Knisja
niġu hawnhekk b'attitudni ta' umiltà biex naqdu lil xulxin. U iva, meta nisbaljaw ejja wkoll naħfru lil xulxin. Aħna strumenti tal-paċi kull fejn inkunu, fil-Knisja b'mod partikolari, imma wkoll għandna responsabilità lejn id-dinja. Fost l-armatura sħiħa talla, riġlejna għandhom ikunu xiex mixdudin bit-tħejjija tal-Evanġelju taslim. Aħna li konna bot minn Alla, smajna l-Evanġelju, emminna fi Kristu, ksibna paċi ma'Alla. Aħna wkoll qegħdin nesperjenzaw u ngawdu slim ta' Alla f'qalbna u f'ħajjitna. Jonqos minna issa li dak li ħadna b'xejn nagħtu b'xejn lil ħadd ieħor. Hija responsabilità kbira u privileġġ kbir tagħna li nkunu strumenti ta' slim għal dawk li għadhom il-bogħod. Kif tajt l-Iskrittura, kemm huma sbieħ ir-riġlejn ta' dawk li xandru l-Evanġelju ta' slim. Nala talba, ejja nagħmlu din it-talba tagħna. Grazzi għalilkom u slim minn Alla missierna u minn Sidna Ġesu Kristu. Amen. Blind.